Ikomplu jiżdiedu reazzjonijiet pożittivi għal proposti li ressaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li jolqtu s-settur tal-edukazzjoni fejn fost l-oħrajn iż-żgħażagħ kollha Maltin u Għawċin minn 16 sa 21 sena jingħataw voucher ta' 500 euro li bih imorru btala kulturali jew edukattiva fl-Ewropa. Kummenti pożittivi waslu minn Gianluca Vella, rappreżentant tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ, illi saħaq li din il-proposta li ppreżenta Bernard Grech fir-replika tal-budget ta' tnejn li għadda se tkun qed tiftaħ il-bibien lil diversi studenti li jixtiequ jsifru barra minn Malta sabiex jesperjenzaw kulturi differenti. Proposti ġifieri attrajenti, pereżempju issemmi l-proposti tal-travel grant tal-500 euros, naħsbu li hija importanti speċjalment tal-gżira bħal tagħna biex ninkoraġġixxu liċ-ċittadin biex jesplora kulturi differenti, jespandi l-orizzonti tiegħu. Reazzjoni oħra pożittiva għal din il-proposta minn Thomas Gallia, il-Viċi President għall-Affarijiet Esterni tal-Kunsill Studenti Universitarji. Il-travel vouchers huma pożittivi ħafna għall-istudenti żgur biex huma mhumiex marbutin mal-każ finanzjarju tagħhom biex jista' jkunu jieħdu dik l-esperjenza barra minn Malta jekk hux edukattiva jew fix-xogħol tagħhom jew anke biex huma jiftħu il-boundaries tagħhom għal iktar opportunità barra minn Malta, aħna eċitati ħafna kieku għall-idea tal-vouchers. Apparti travel vouchers, Gvern ġdid Nazzjonalista jwiegħed li mhux biss iżid l-istipendji b'10% bħalma propona Gvern Laburista, iżda jżid b'25% l-istipendji tal-professjonijiet l-aktar meħtieġa bħall-infermiera, għalliema, social workers, care workers u diversi oħrajn. Proposta oħra li ntlaqtet tajjeb ħafna mal-għaqdiet taż-żgħażagħ. Idejat bħal huma iż-żieda fl-istipendju għal prescribed courses. Anke idejat li ma japplikawx biss għaż-żgħażagħ bħal żiediet fil-pagi tal-għalliema, iż-żiediet fl-ispazji miftuħa u l-ġonna pubbliċi, id-deposit guarantee għal first home buyers. Biex naraw pjan ta' kif dawn il-posters koloriti fuq il-medja soċjali jiġu translated f'azzjoni tangibbli. Bernard Grech għal Net News.